Il-Pandemija qed tiswa lill-kaxxa ta' Malta 5 miljun euro kuljum. Bil-Gvern qed jonfoq 3 miljuni iżjed kuljum fuq diversi għajnuniet u 2 miljuni oħra minħabba daqqa fuq l-attività ekonomika. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana qal li ewlenin fost il-fatturi li waslu għat-tnaqqis ekonomiku hemm is-settur turistiku. Fl-2019 ġew f'pajjiżna 2 miljuni u 800,000 turist, filwaqt li fl-2020 ġew biss 660,000. Għal kull 100 euro li kien jonfoq turist f'pajjiżna sentejn ilu, is-sena l-oħra in-nefqa niżlet għal 20 euro. Il-Ministru spjega li b'differenza għal dak li bassar il-Gvern fil-budget li għadda, issa li nagħlqu l-kontijiet, iċ-ċifra tad-defiċit tas-sena li għaddiet hija ta' 10.1%. L-istess ġara din is-sena, biċ-ċifra mhix se tkun dik imbassra ta' 5.9% imma ta' 12%. Eventwalment il-Gvern qed ibassar li sas-sena 2024 il-livell tad-defiċit se jinżel taħt 3%. Il-Ministru aċċenna li dan it-titjib fl-ebda ħin mhu se jseħħ bl-introduzzjoni ta' taxxi ġodda u dan għandu jservi ta' serħan il-moħħ għal min jinvesti f'pajjiżna. Żied li mit-tbassir ta' surplus morna għal deficit għaliex idħul minn dak proġettat naqas b'75% u l-ispiża żdiedet bi 43%. Fost oħrajn intefqu aktar minn 384 miljun euro f'wage supplements, 43 miljun euro vouchers, 47 miljun euro fis-settur tas-saħħa u 50 miljun euro fuq titjiriet ta' repatrijazzjoni biex inġibu Maltin li nqabdu barra. Il-Ministru qal li din is-sena wkoll l-ispiża hija kbira, fost oħrajn fis-settur tas-saħħa fuq l-Air Malta u fuq il-wage supplement li ġie estis sal-aħħar tas-sena. In-nefqa addizzjonali li għamel il-Gvern is-sena l-oħra u b'mod partikolari dis-sena waslu għal riżultati pożittivi fis-suq tax-xogħol fejn qed naraw li f'pajjiżna s-suq tax-xogħol baqa' f'saħħtu u fl-istess waqt il-Kummissjoni Ewropea wkoll qiegħda tbassar li pajjiżna s-sena d-dieħla se jkollu fost l-akbar rati ta' tkabbir ekonomiku madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Intant, meta kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Ministru responsabbli mill-Air Malta qal li nhar il-ġimgħa se jkun fi Brussell fejn se jkollu taħdidiet importanti mill-Kummissarju Ewropew Margrethe Vestager biex tiġi diskussa l-għajnuna finanzjarja li tista' tingħata lill-linja nazzjonali tal-ajru.